filodu blol almin ya muleya nizik hay hazin talhayasi fikitsema fikitima infawara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. L-għodwa tajba, bdejna dil-ġurnata b'dan l-innu hekk sabiħ. Int fawwara ta' kull ġid, hekk ngħidulu l-mulej. Għalhekk qed nilu grazzi, grazzi li qomna, grazzi ħanibdew dil-ġimgħa, grazzi ta' tant affarijiet, grazzi li l-bieraħ kellimna fil-quddiesa tal-ħadd u rina kif għandna ngħixu, grazzi tant affarijiet. Se nagħmlu l-quddiesa u noffruha għal Ruħ Charles Fenech. Qegħdin ukoll fil-ġimgħa li nitolbu għall-għaqda fost l-insara, fost il-knejjes insara, il-Kattolċi, l-Anglikani u l-Ortodossi. Għadna qed nagħmlu din il-ġimgħa inkompluha sal-25 ta' Jannar, baqa' jumejn oħra, nitolbu l-mulej li jaqgħadna merħla waħda u raj wieħed. Ejjew narfu x'nuqqasijiet għamilna. Inti r-raj tajjeb, mulej ħniena. Inti l-aqwa benefattur tal-umanità, Kristu ħniena. Int l-iben ta' Alla ħaj, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna, iwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emiltana skont ir-rida tiegħek biex fisem ibnek il-għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra lil-Lut. Ħuti, Kristu u medjatur ta' paċ ġdid, testament ġdid, biex wara li seħħet il-mewt għal fidwa tal-ħtijiet li saru fi żmien il-patt ta' qabel, dawk li huma msejħa minn Alla jiksbu l-wirt ta' dejjem li hu għedhom. Għax Kristu ma daħalx f'santwarju magħmul bidejn il-bnedmin li hu biss-ġbija tas-santwarju veru, imma daħal fis-sema stess biex issa jidher għalina quddiem Alla. U daħal hemm mhux biex minn żmien għal żmien joffri lilu nnifsu bħala l-qassis il-kbir, jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor. Li kieku kien hekk, kien ikollu jbati ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Iżda issa der darba għal dejjem, meta waslet il-milja ta' żminijiet biex ineħħi d-dnub bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu. U kif hu miktub għal bnedmin li għandhom imutu darba biss u wara dan isir ġudizzju, hekk ukoll Kristu wara li joffra lilu nnifsu darba biss biex jitabba bid-dnubiet tal-kotra, qatt jerġa' jidher darb'oħra, mhux biex ineħħi d-dnubiet, imma biex isalva lil dawk li qegħdin jistennewh bil-ħerqa. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjex tal-għaġeb, ngħidu. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-driħ imqaddes tiegħu, ngħidu. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Għarra fil-mulej salvazzjoni tiegħu
fajnejn il-ġlus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael imwieġbu. Għannu lil mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjex tal-għaġeb. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu imwieġbu. Għannu lil mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjex tal-għaġeb. Għannu lil mulej biċ-ċetra u bil-ħlewa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trombetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan imwieġbu. Għannu lil mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjex tal-għaġeb. Inqumu bil-wif għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwal il-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Alleluja. San Mark jurina l-iskribi u l-Farizej jagħmlu oppożizzjoni kontra Ġesu għax jgħiru għalih għax in-nies qed tiġi tisimgħu u taraw lejra fiex twaslek. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien il-kittieba li kienu niżlu minn Ġerusalemm bdew jgħidu dan Ġesu għandu feh lil Belzebul. Ukoll dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċihom ix-xjaten. Ġesu sejħilhom leh u beda jkellimhom bil-parabboli. Kif jista' xitan ikeċċi x-xitan? Jekk saltna tinqasam fiha nfisha, dik is-saltna ma tistax iżżomm wieqfa. U jekk familja tinqasam fiha nfisha, dik il-familja ma tistax iżżomm wieqfa. Li kieku mela x-xitan qam kontra tiegħu innifsu infired, ma kienx jista' jżomm sħiħ, imma jkun wasal fit-tmiem. Ħadd ma jista' jidħol fid-dar ta' wieħed qawwi u jaħtaflu ġidu jekk qabel ma jkunx rabat lil dak il-qawwi imbagħad id-dar jaħtafilu żgur. Tassew ngħidilkom, kollox inħafrilhom lil-uliet il-bniedem, id-dnubiet u d-dak kollha li jidgħu. Imma min jieqaf lill-Ispirtu Santu ma jkollu qatt maħfra, jibqa' ħati għal dejjem. Għax kienu qalu għandu fih spirtu ħażin. Il-kelma tal-mulej. Kos fejn jasal lill-bniedem. X'kalunija qalu kontra Ġesu. Il-mirakli qed jagħmilhom bis-saħħa tax-xitan. Ġesu li huwa l-qaddis tal-qaddisejn, ara trid tkun ardejt biex tgħid lill-Kristu int għandek fik xitan u għandek fik spirtu ħażin. Imma il-kalunja kemm ikera. Qed naqra wieħed martri tal-ewwel żminijiet tal-Knisja, San Ġustinu, li ħal martirju fis-sena 165. Jiġifieri dan li sa ngħid is-sentenza ilu li qala fuq 1900 sena u għadha tiswa. Il-festa tiegħu nagħmluha fl-ewwel ta' Ġunju, isimgħu x'qal. Tabib li jifhem min il-sienek jikxef għandek x'mardi f'ġismek. Għax l-sin jimmarka. Jekk l-sin maħmud sinjal li għandek xi mard. U l-istess spiritwalment li l-sin jikxef ukoll għandek x'mard f'ruħek u f'moħħok. Li l-sin ħażin. U kemm jista' joqtol, ifieri, imarrat
Min jaf il-kalunja kemm firdet familji, il-kalunja kemm weġġet nies, il-kalunja kemm għamlet saċerdoti martri tikkalunja saċerdot. Il-kalunja min jaf kemm ħsara għamlet fid-dinja. Mulej il-liberana mill-kalunja u mill-gideb u qatt ma nużaw l-sien biex nigdbu kontra xi ħadd. U jekk Alla ħares qatt matul ħajjitna edna xi gidba kontra xi ħadd, irridu impattu għalija u nirriparaw u ngidbu lilna nfusna biex ikollna maħfra. Mulej mill-gideb u l-kalunji eħlisna nitolbuk. Bil-wieqfa ħuti sejjew nitolbu l-mulej Alla tagħna f'din il-ġimgħa li qegħdin nitolbu għall-għaqda fost il-knejjes biex jagħti lill-Knisja l-grazzja li nkunu merħla waħda u raj wieħed. Għamel mulej li l-insaru kollha jkunu qalb waħda bejniethom nitolbu. Mulej għamel li aħna nipprovdu għajxien u għajnuna il-dawk li huma bil-ġuħ nitolbu. Sedda fost il-familji tagħna il-għaqda u s-slim nitolbu. Mulej jagħtina l-grazzja li rrasnu dejjem lil sin tagħna biex minnu joħroġ biss l-għasel u qatt ma joħroġ il-velenu nitolbu. Nżidu talba personali għal paċi fid-dinja. Ilqa' mulej daw it-talbit tagħna u għatina l-grazzja li dejjem nikkonvertu ħankunu nixbħu lilek fil-qdusija bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' bis-slim mulej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejla għat-tqaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Ħanagħmlu t-talba Ewkaristika tar-rikonċiljazzjoni u l-paċi bejnietna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. U Alla Missier li tista' kollox, bibnek Ġesu Kristu Sidna, irroddulek ħarwi nfaħruk għall-ħidma tiegħek fid-dinja. Għalkemm il-bnedmin jinsabu mifruda minn xulxin minħabba l-ġlied u t-tilwim bejniethom, aħna nafu għax ġarrabnieh li jinti tbiddel il-fema tal-bnedmin biex jerġgħu jinħabbu bejniethom. L-Ispirtu Qaddis tiegħek jqanqal il-qlub biex dawk li kienu wedewwa ta' xulxin jerġgħu jinħabbu bejniethom, dawk li kienu wieħed kontra l-ieħor jieħdu bidejn xulxin u l-popli kollha ifittxu li jkunu ħbieb. Bil-qawwa tiegħek dawk li jħobbu l-paċi iwaqfu l-ġlied, jirbħu l-mibeda bil-maħfra u jpattu id-deni bil-ġid.
Għalhekk jeħtieġ li aħna nroddulek ħajr u nfaħruk mal-kori kollha tal-anġli li qatt ma jedew ixandru il-kobor tiegħek u jgħidu Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, Osanna fl-ola tas-smewiet. Mister ħanin, int li taħkem fuq kull seta, aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġe fostna f'ismek. Kristu u l-kelma li bija l-bnedmin isalvaw, lit li jintati l-mitinbin, it-triq li minna jaslinna s-slim tiegħek. U Alla missier tagħna l-koll meta aħna tbedna minnek, inti reġġajtna għandek permezz ta' Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu lil xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina, nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek daw l-offerti aħna u qegħdin nagħmlu dak li jordnalna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu ħafideħ il-ħobs, radlek il-ħajr, bierek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol f'dak il-lejl ħal-kalċi u waqt li xandar il-ħnina tiegħek taħli d-dixxipli tiegħu qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewt tiegħek Mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmi tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallilna dan ir-ran ta' mħabtek, għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stestajtna, is-sakrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk, il-qana l-kol ma ibnek, u b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. U iżomna f'xirka waħda mal-Papa Franġisku u mal-Isqof Tar Anton, mal-iskwijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' slim. Kif ġbartna għaw madwar il-mejda ta' ibnek, frabta ta' mħabba, mal-Verġni Mqadsa Marija Alla, ma' San Ġusepp, u mal-qaddisin kollha, hekk iġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull irsien, biex jissieħbu flimkien faqda sħiħa bejniethom, flimkien mar-ruħ ta' Charles Fenech u l-erbieħ tal-mejtin tagħna, madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem fis-sema, f'dinja ġdida fejn tiddi il-milja ta' slim bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Kristu għallimna t-talba tal-għaqda ta' bejnietna il-missierna, talba li fija 7 talbiet ġo fija, flimkien ngħiduha, missierna li jinti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minuħa għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żminna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek
inħalilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom. Paċi magħkom. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li tabba biex ineħħidnu bit-tana, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħek, stejt kelma waħda u ruħi tkun infejn. Nitolbu l-mulej, mulej saffili l-sini minn kull tinġiż biex qatt minnu qatt ma toħroġ l-ebda gidba u l-ebda kalunja kontra xi ħadd. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ
li natuk is-servizz tagħna kif jixraq bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna Tapinu